L-editorjal ta' The Malta Independent innota kif Adrian Delija m'għandux l-appoġġ tal-maġġoranza tat-tesserati tal-Partit Nazzjonalista, argument li sar b'mod kontinwu matul tmiem il-ġimgħa minħabba l-eluf ta' tesserati li għażlu l ma jieħdux sehem fl-elezzjoni u li issa saħansitra kien sostnut minn editorjal ta' gazzetta ewlenija li xi ftit appoġġ lil Adrian Delija tat ukoll. Innota kif wara kampanja tant ħarxa Adrian Delija għadda l-Krissaj b'madwar 800 vot biss, xhieda ta' kemm il-partit hu maqsum. U meta wieħed iqis li kull min kellu dritt tal-vot Delija kiseb l-appoġġ ta' inqas minn 40%. Maħniex inġebdu l-affarijiet, dan hu l-kejl tas-sitwazzjoni reali għal l-editorjal ta' The Malta Independent. Referenza wkoll għall-ewwel diskors tiegħu fuq Net Television il-ħadd filgħodu fejn qabbel il-ħatra tiegħu mal-indipendenza u sħubija ta' Malta fl-Unjoni Ewropea. Bl-ebda mod ma tista' tqabbilhom mal-ħatra ta' kap tal-partit għal l-editorjal ta' The Malta Independent dwar dawn iż-żewġ rajiet storiċi. Filwaqt li l-istess editorjal jinnota wkoll l-isfida ta' Delija biex jieħu l-pożizzjonijiet tiegħu fid-dawl ta' dawk meħuda minn ta' qablu.